f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minn ftit uħor ser jibda prime time tal-lejla. Lejla miegħi ħajkolli lill-preżentatriċi Marika Caruana Smith. Marika ilha fid-dinja tax-xandir madwar 30 sena. Iddebuttat fuq dan l-istazzjon u fil-fatt eventwalment bdiet tippreżenta programmi sportivi u kienet l-ewwel preżentatriċi femminili tal-isport fuq dan l-istazzjon fuq l-istazzjon 1. Għal Marika minn hawn ftit tal-ġimgħa oħra ċelebrazzjonijiet importanti ħafna. Il-lejla rrid nisma' naqrek għandix kollox preparat biex tiċċelebra l-birthday. Għandha milestone importanti ġejja. Niltaqgħu ma' Marika minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexis Fortify. Għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. OK Home. Sara tat-tajba nilqakom għal prime time il-lejla 18 ta' Mejju, nofs Mejju tiġa għadda, wasal il-ħin biex nilqakom mal-mistiedna tiegħi il-lejla. Il-preżentatriċi Marika Caruana Smith. Hello Marika. Hello. Kif int? All right, okay, thank you. Jiena l-qajtek b'naqra mużika sajfija. Vera. Tista' takkomoda ruħek għax naf li s-sajf favorit tiegħek. Iva, jiena xitwa ma tantx ħarba tiegħi. Darba kontet li. Imbagħad mill-kesħa jien. Darba kontet li l-unika ħaġa sabiħa tax-xitwa l-miliet. Eżatt, diki. Tradizzjoni ta' prime time nirreġistra kull min jiġi hawn. Isem kun jom? Għandek bżonn. Mela Marika Caruana Smith. Marika Caruana Smith. Data ta' twelid? Mela l-ewwel ta' Lulju 1973. Lulju li ġej ċelebrazzjonijiet Bel-50. Preparajt kif ħadd iċċelebra? Mhux essaġġ ta' hekk. Spontanja. Ovvjament insiefer x'imkien żgur, għax ovvjament nħobb insiefer. Issa jum wasalli għal-widnejja li tixtieq ħafna tmur il-Greċja. Iva, dik qiegħda fil-bucket list tiegħi il-Greċja, one of the destinations li għadni ma mortx. Issa jien preparajtlek naqra informazzjoni biex inti tażel tip ta' vjaġġar tixtieq, issa laħa tagħlaq 50 tajjeb. Jekk tixtieq vjaġġar relaxed, chilled, hemm bajja jisim f'Zakintos, Naufragio Beach jisimha din. Fuq mill-isbaħ din ġifri bħalissa naraw il-filmati sabiħa ħafna. Tjomni daw id-dettalji vera. L-unika żvantaġġ tagħha hija li fis-sajf tiġi popolari ħafna. U dina peress li eżatt l-ewwel tal-Lulju għadu kif beda l-pik tas-sajf. Laqqas ikun hemm fejn tpoġġi labra ħseb wara fejn tpoġġi xugaman biex tixxemmex. Imma qed nikkonsidra wkoll li forsi immur wara. Tista' wkoll jekk trid toqgħod fin-natura mbagħad hemm Butterfly Valley qiegħed Rodi. Iġveri il-Greċja magħruf għalih ukoll, iġveri jekk trid naqra avventura tista' tmur f'dan il-wiet veru sabiħ, però mbagħad jekk trid xi ħaġa naqra iktar estrema, Kreta tista' tmur fl-iktar bungee jumping għolja tal-Ewropa. Ara jiena skydiving għamilta pereżempju. Għamilt skydiving? Għamilta ilu xi 25 years naħseb. Is-sekondi. Nerġa' nagħmilha dik. Jien dik għandi kurzita x'in laqgħat tagħmel bungee jumping. Bungee jumping nibża nagħmilha mbagħad. Imma is-sekondi ta' qabel ma taqbes mill-ajruplan. X'jibda jgħaddi mir-rasek? Indeskrivibbli. Għax inti meta għamilta jiena ħanajdu hekk. Konna tlajna f'dawk l-ajruplan żgħar illi bix-xater jisu l-bieb tal-ajruplan. Iġveri at one point jiftħu. U aħna konna biżna mal-instructor, ġifieri mhux waħdi għax inti tatgħallem ftit ġo hanger qabel nitilgħu ġifieri split of a second. Mbagħad dak il-ħin inti bda tiftaħ hekk u tħossok miexi jekk fisħab ajruplan żgħir. Għas ċans, infatti fil-video li kienu ħadulna, qed irrott is-salib u jirġa'. Barra. Għas ċans. Waqt li tkun nieżla fir-realtà tibda tirrealizza jew tant jiġru affarijiet. Di jista' jifhimha min ikun esperjenza. Għax inti meta tara l-video, kif kienu għamlulna fuq il-video, dawk il-videos il-kbar li sarhom fil-video tape.
inti kif tinżel tħossok qiegħda qed tiflowtija letteralment ġo sħab u tibda tħoss l-arja ma' wiċċek hekk tfaqqa. U kollox jiġri mal-ajru. Imma fil-verità meta tara l-video inti tkun nieżel b'saħħa u mbagħad meta jinfetaħ il-paraxut inti tieqaf imma fil-video tara kif explodejt il-fuq erġajt. Imma incredibbli, sensation, incredibbli. Bħala xandir, bdejt il-karriera tiegħek madwar 30 sena ilu, fuq dan l-istazzjon kont l-ewwel preżentatriċi femminili tal-isport. L-isport għadu għal qalbek u Diċembru li għadda mill-riżoluzzjoni li tibda sport ġdid. Iva. Kif sejra bil-pedal? Tajjeb, nħu gost. Ara, qed nagħmel xi ħaġa li nħu gost nagħmel. Thank you. Jekk kellek tiddeskrivih bħala sport, huwa simili tat-tennis jew le? Simili imma għalija aktar faċli ħanajdu hekk. Meta kont żgħira, kont hekk njoġobni l-tennis, kont naraħ vera sports hekk cool. Imma kont provajt xi darbtej lessons u irtirajt. Għax vera, it-tennis jidher iktar faċli milli hu biex tilagħbu fir-realtà. Eżatt. Il-pedal li għandek contained il-kort bin-net, ġifieri anke ma lqajtx il-ballun li kemm iktar ma norqodx milli norqtu. Għamilmenu ma la jsibu l-ballun jiġbru meta tennis kort huwa ikbar. Sport soċjevoli ħafna l-pedal. Ħafna. U xorta qed tagħmel l-exercise u qed tieħu gost. Tħalta lih bruħek u b'ġismek mill-għox rajt il-racket tiegħek. Rajt il-racket qabel bdejt. U bħala sport biex tibdih trid investiment kbir jew le? U le, ir-racket hu. U forsi il-court shoes għax irid ikun simili tat-tennis ħabba il-court. Imma m'hemmx spejjeż kbar le. Whole Earth organic refreshing drinks, sparkling thirst quenchers bursting with flavor. Mar, kien hemm żmien fej vera kont iffukata u żomm ir-rutina tiegħek tal-ġiri. Kont tagħmel il-maratoni u mhux Malta biss. Żar, barra wkoll. Kont mort New York jekk ma sejr żball. Ekku. Jien nimmaġina li l-momenti ta' qabel ma tibda maratona bħal ta' New York, min jaf x'eċitament. Ara, ta' New York kienet jien għamilt il-qasira, il-5K, titla' minn qudiem il-United Nations. Allura inti meta titla' minn qudiem post ikoniku tal-arbnadar kollha tal-bandira ta' Malta. U mbagħad ir-rutina qiegħda li tgħaddi minn qudiem dawn il-icons kollha ta' New York, għandek il-National Library, għandek il-Radio City, tara. Wow. Fatt niġri, ma niġrix b'xi speed, infatti għalhekk ma nagħmilx maratoni jew ranzaw Malta, għax ma nagħmilx għal-ħin, krid nieqaf. U għaw Malta jagħmlu ħafna l-ħin biex ismamlu għaf 20 minutes jew hekk. Jiena noqgħod u New York literalment jisni qiegħda ġo film, għax inti dal-postijiet tarhom tgħid vera dal-kobor vera dal-ġibien. Mar, waħda mill-passjonijiet tiegħek huwa l-vjaġġar. Ħafna. Impossibbli tot kemm il-pajjiż differenti mort, impossibbli tot kemm il-vjaġġ differenti mort, però vjaġġ partikolari l-Indja mislek qalbek ħafna. Ħafna. L-Indja forsi ħafna minn nies jarawh bħala post biex imorru holiday naħa fejn hemm ħanejdu hekk. Id-Gawdija aħna konna morna missjoni li jiena nissuġġerja min ikollu opportunità joħodha għaliex life learning ħafna. Qabel mortu kienu għafżawkom. Kienu għafżawna, minna video calls, preparawna, anka tal-missjew stess, imma trid tkun hemmhekk biex tara. Kif wasalt l-airport mill-ewwel irrealizzajt li hemmhekk realtà differenti minnha. Ħafna. L-ewwel qed sakemm tasal fil-post inti meta tasal f'airports oħra l-Indja tara dak il-lussu kollu mbagħad taqbad u tasal ġo airport ieħor letteralment kompletament differenti. It-tfal ġew jilqgħuna l-airport u daw tinsiex li m'għandhom xejn ġew bil-fjuri, ġifri qagħdu jagħmluhom huma. Ħafjin, jien l-ewwel ħaġa li middejt nerfa' tfal mill-art għax aħna konna biżraben normali. U daw ħafjin mixin għal-karozza fi żrar, imma tant huma mdorrijin li daw ma jħossu xejn, aqqas jagħmilhom effett. Kuljum intom kontu tagħmlu xogħol manwali tkaħħil, żeba. Kollox għamilna konkos, qatna nħallat. Imma da xogħol ġieli kont għamiltu qabel jew. Le. Qatt ma missejt xejn bidi. Kemm dom għamilna isu ġimagħtejn, imma tant għamilna xogħol f'ġimagħtejn. U kważi mhux kważi, irqadna ftit. U konna nqumu nagħmlu xi 13-14 sija xogħol. Imma somehow l-Idraelina tant kienet
Iġbir namlu, u ma tajjix, mux bħala unek jisek tibda tejt, ħajjejt u hekk. Jekk tiġik l-opportunità terġa' tmur? Iva. Terġa' tmur. Għada, kollin ċans nerġa' mur. Marika, morru għal ħazajra ta' reklami, kif nġu lura ridek tgħidli jekk hux vera jew le, għax wasalli għal widnejja, li f'Marzu li għadda rawk fuq il-muntanji. Ma nafx hekk hux vera, ma morru għal Ma l-art jew. Issa naraw, issa rakkontali naqra inti, mbagħad ngħidlek xi smajt jiena tajjeb. Morru għal waqfa żejra ta' reklami. Qabel ma morru għal reklami nixtieq nfakkarkom li jekk għandkom kelb jew qattuż id-dar għandna kompetizzjoni mirata likom grazzi għal Purina ProPlan. Nixtiequ naraw il-klieb ta' testakom igawdu dan l-istaġun sabiħ tar-rebbieħ. Ġifieri jaraw intom użaw il-kreattività tagħkom biex tibatulna ritratt li jirrappreżenta r-rebbieħ flimkien mal-qattus jew nkella il-kelb tagħkom. Ibatuli dak ir-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi jew nkella Instagram u grazzi għal Purina ProPlan tistgħu toħorġu rebbieħa. Ħammorru għal waqfa żejra ta' parir kummerċjali prime time ikompli dal-waqt. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Home Trends. Home Trends. Designed to love living. Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, other boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point. Kun, food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Made with love. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. Whole Earth organic refreshing drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. Smajtu għal ħabar il-kbira? Orjenta se tiftaħ showroom ġdida u allura dak kollu li għandna ġewwa Taqali irrid jinbih f'qasir żmien. L-ikbar sejl li qatt tagħmlu l-Orjenta qed ikompli fil-ħwienet ta' Taqali u r-Raba' Għawdex. Amara, ornamenti u rigali bla qis ħirġin ġodda kull ftit ġranet. Titlif żmien u wasla sal-Orjenta illum. Miftuħin il-ġurnata kollha Taqali u r-Raba' Għawdex. Orjenta, the biggest sale ever. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal prime time il-lejla jgħat fil-kumpanija tajba ta' Marika Caruana Smith. Tkellimna kif fl-ewwel ta' Lulju li ġej ċelebrazzjonijiet importanti għax. Għala ċelebrazzjoni dejjem ngħid kull ġurnata hija grazzja li tgħixha u jindik iċ-ċelebrazzjoni l-iktar li jisma' li wasal saw li jekk il-bambiniet nagħlaq il-50 sena. Aw ħafna minn sfortunatament ma laħaqx għalhom. Ġifieri dik hija naħseb il-main celebration li tkun b'saħħtek għax illum ma tistax tgħid xiġri u li ġurnata b'ġurnata jiena nixtieq nixxieħ u nikber. U tkompli esperjenza u tara dawk ta' madwarek jibru miegħek ukoll u tkompli ssifer. Isma' wasalli għal widnejja ma nafx hekk vera jew le. Tgħidli bil-ħaq. Li f'Marzu li għadda rawk għaddejja x'kanata fuq il-muntanji. X'kanata bl-iskizja u x'kanata mkaxkra mal-art. X'kanata tiġri ġifieri. Vera mort fuq il-muntanji. Morna skiing, it-tifel xta' immur skiing holiday. Kemm għandu żmien it-tifel? 17 issa. 17 it-tifel diġà. Il-konverzazzjonijiet ovvjament maturi 17 sena. Issa ma sħabu, imma l-menu għadu isifer miegħi. Sissa, naraw. U xta' immur skiing holiday u għaxin qatt ma mort kont. Ovvjament, meta tkun għadek iżgħar fleta iktar tkun avventurus u hekk.
aħna l-ewwel darba miskina l-instructor sekret mara bellaħnija għaxu għamilna sija ma nżommux u naqgħu, nkollu naqgħu tejlek daw minn fejn ġew. Ma murejd l-almon nissilċ aħna. Imma mbagħad tibda imma ġifieri minn rani għaddejja nkun xkanajt għax imbdejt narani mhux qed inżommu ħanaqa, bdejt nintelaq ħalli taħjar billi noħodha ħalli għalmenu. Kun iktar kox iżu. Emleta, knaqaw nikser saqajja jiena, indum iktar Inkwit kbir. Marika, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Minn hawnhekk ħanawguralek happy birthday bil-qoddim, ħankun l-ewwel wieħed li qed ngħidlek happy birthday, żgur. Għandi ftit regalizzar, mhux tal-birthday, ma tal-li ġejt tiltaqa' miegħi hawnhekk il-lejla biex nuri apprezzament tal-li ġejt hawnhekk. Grazzi għal Fjord de Vita Bacon ħamrilek il-ħajja naqra iktar interessanti fil-kċina tiegħek. Kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada għalik għandna ktib bil-fuq minn 40 riċetta differenti kollha kemm huma veru tajbin, però apparti milli huma vera tajbin ħafna wkoll għas-saħħa. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla wkoll. Għada aħna ħanerġgħu nirritornaw bi prime time, però għada ħanibdew avventuri ġodda minn Sqallija flimkien mal-attur Mario Kassar. Għada ħataraw x'ġara kif wasalna hemmhekk, insomma mhux se nrakkontalkom iktar is-sada fit-8 u 10 tkunu tistgħu tassistu għad-dettalji kollha. Qabel ma nħallikom il-lejla nfakkarkom li aħna flimkien ma' Clipper Tees qegħdin nagħmlulkom il-ġurnata tax-xogħol tagħkom naqra iktar interessanti b'din il-kompetizzjoni u jekk toħorġu intom rebbieħa, ovvjament se tiftakru fina għal ħafna ġranet u ġimgħat differenti għax ovvjament ir-rigal li ħaterbħu grazzi għal Clipper Tees tistgħu iddumu tgawduh. Kull ma tridu tagħmlu biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni huwa li tibatulna ritratt tagħkom fuq il-post tax-xogħol flimkien mal-kollegi tagħkom, għejdulna naqra għalfejn għandkom tkunu intom ir-rebbieħa u dak ir-ritratt li tibatu fuq il-post tax-xogħol grazzi għal Clipper jista' joħroġkom rebbieħa. Qed nistenna ritratti tagħkom permezz ta' Facebook jew nkella Instagram. Nawguralkom il-kumplament tas-serata tajba, nawguralkom il-lejl tajjeb u niltaqgħu għada fit-8 u 10 biex tkomplu tassistu ħalli taraw naqra x'ġara fi Sqallija. Niltaqgħu. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Flexis Fortify. Għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. OK Home. Prime time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.